Edin live minn One Complex fil-Marsena Karl Stanju Navarra u għek jibda pjazza. Tlara direttur. Nsemilkom eżis telespettaturi, s-serata tajba, nilaqkom għal-programm ieħor mis-sensila Pjazza. L-nutana li nospitaw għall-ewwel darba lill-Prim Ministru Malti, Robert Abela. Nsellimlek, Prim Ministru. Nsellimlek, Karl, nsellem lill-kull min qed isegwina. L-ewwel ħaġa, ovvjament, inti kif inti l-familja tiegħek? Nisabu tajbin, kalmi, kif huwa wkoll il-poplu Malti, hemm sens ta' responsabilità kbir fina, deħlin fi ġranet illi dan is-sens ta' responsabilità fik tħossu ikbar, tħoss il-pis ukoll. Kolli nistqar illi il-pis ta' responsabilità nħossu nifhem illi ħina l-kap ta' pajjiż illum mexxej ta' pajjiż illi minn wara t-tieni gwerra dinjija għaddej mill-aktar perjodu diffiċli għalih. Straordinarja, inti għadek tibda fil-kariga. Hija straordinarja, però nħoss dik il-pis li hemm, però fl-istess waqt il-fiduċja illi għandu l-poplu. U dik hija l-fiduċja li timlini bil-kuraġġ. Il-kuraġġ li qed jagħmlu lin-nies, soltu nagħmel il-kuraġġ lin-nies, issa qed jagħmlu n-nies ħafna kuraġġ lili. Il-biraħ kienet esperjenza sabiħa meta mort inżur il-forzi armati l-korp tal-pulizija waqt li kienu qegħdin jagħmlu x-xogħol f'tan dedikazzjoni f'Ħalfar fejn l-Open Center u tħoss dik is-sens ta' solidarjetà ta' għaqda flimkien fejn dan hu verament il-mument li qed jiddefinina bħala poplu. Konna hemmhekk flimkien jiena nieħu pjaċir jiena mmur fuq il-front line. Ma tantx persuna ta' wara l-iskrivanija aktar inħobb inkun viċin in-nies, viċin il-forzi. Dik il-karatteristika tiegħek l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna u dan hu l-mument li verament tkun viċin in-nies. Faċli tkun viċin in-nies fil-mumenti l-ħfief. Tkun viċin in-nies li qegħdin fuq il-front line li letteralment tara n-nies li qegħdin jagħtu dak kollu li jistgħu biex jaraw lil pajjiżna ħireġ minn din il-problema. U verament inħossni imċekken ħdejhom għax nifhem li forsi bħalissa kulħadd taħares lejn il-politiċi. Fil-verità, dan hu l-mument li qed jiddefinixxi kemm aħna poplu kbir. Il-forzi tal-ordni verament gburi bihom, ma nixbax insemmihom għax verament qed jagħmlu biċċa xogħol kbira. Il-servizzi mediċi ta' pajjiżna, l-awtoritajiet tas-saħħa, in-nurses, it-tobba, min qed jaħdem fl-Infectious Diseases Unit. Is-supretendent tas-saħħa pubblika. Qed nagħmlu qed niġbdu ħabel wieħed sforz kollettiv u kulħadd indaqs l-isforz ta' kulħadd huwa ugwali m'hemmx tal-politiċi ikbar jew tal-politiċi inqas, kulħadd qed jimbotta fil-parti tiegħu u nemmen iva li kulħadd qed iħoss li huwa mument diffiċli. Anke jien inħoss li huwa mument diffiċli, però fl-istess waqt fiduċjuż, ottimist fil-waqt li saqajja mal-art għaliex nifhem li dan huwa mument partikolari ħafna, kalm għaliex konna preparati. Ma kontx inkun kalm kieku dak li ġara dalgħodu fejn kellek numru żieda fin-numru ta' persuni li huma pożittivi għal COVID, għal coronavirus, kieku kienet xi ħaġa li ħażditna. Hemmhekk ma kontx inkun kalm. Imma kienet sitwazzjoni li ilna li antiċipajniha. U d-domanda kienet mhux jekk hux se tiġri, imma l-ġurnata li meta se tiġri. Fimna li kellha tiġri ftit tal-ġranet ilu, ġrat illum. Però konna preparati. Qegħdin preparati. Referu għal ċifra ta' 52 persuna. 52 fejn kellek żieda komparata man numri preċedenti kien hemm żieda li kienet waħda kemm xejn sostanzjali, però kienet xi ħaġa li antiċipajnija. Ġifieri aħna jien l-ewwel wieħed nistudja n-numri ta' kif huma previsti l-previżjonijiet tax-xjentisti tagħna, tal-awtoritajiet mediċi tagħna. Kienet xi ħaġa li stennejnija. U bekk forsi kellna kritika li qegħdin tonfqu żejjed fin-nefqa tas-saħħa, le, jien ngħid għandna għamilna n-nefqa kollha illi kien hemm bżonn, nippreparajna l-apparat mediku kollu illi kien hemm bżonn, lestejna s-sodod li hemm bżonn u għandna maħsub għall-ar li jista' jiġri. Jalla ma naslux għal dik is-sitwazzjoni, fiduċjuż li ma naslux għal dik is-sitwazzjoni, però jekk naslu għal mument fejn ikollna bżonn iktar bed space, fejn ikollna bżonn it-tagħmir mediku, qiegħed hemmhekk u lest biex jiġi utilizzat. Ma kontx inkun kalm illum kieku ma ħsibniex, kieku ma għamilniex dak il-pjan numru ta' ġimgħat ilu mhux illum ma bdejniex naħsbu llum. Illum għandna kollox lest biex fil-mument li niġu bżonn kemm nafsu buttuna u jaħdem kollox.
dak huwa l-mod kif jaħdem pajjiż serju, dak huwa l-mod kif jimxi gvern li jippjana l-affarijiet tiegħu. Verament mhuwiex il-mument li nitkellmu dwar politika partiġjana u mhux qed nitkellem dwar politika partiġjana. Però irid infaħħar il-ħidma tal-gvern u meta qed nitkellem il-gvern mhumiex il-politiċi, il-gvern huwa l-poplu. L-istat, il-mod kif ippreparajna flimkien, kif ġbidna ħabel wieħed f'dan il-mument. Diffiċli, mument bla preċedent u jalla ma jkunx hemm xi darba oħra fl-istorja ta' pajjiżna aktar fil-futur ta' pajjiżna li jerġa' jkollna mument daqstant ibes imma huwa wkoll il-mument li qed jiddefinina kemm aħna poplu solidali, poplu maqut, poplu li verament inħobbu lil pajjiżna. A proposito tal-frontliners, il-kollega tiegħek il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson jinsab fil-taqsima tal-kura intensiva, inti sellejtlu permezz ta' tweet, il-kondizzjoni tiegħu għadha stabbli imma hemm apprensjoni li anki kapit ta' gvern kapaċi jinqabdu da. Naturali fejn għandek il-mart kulħadd indaqs. Jiena ngħid li f'kollox fil-ħajja kulħadd indaqs. M'hemmx Prim Ministru, m'hemmx ir-Reġina, kulħadd huwa ndaqs fil-ħajja. Kollha aħna bnedmin u dan huwa l-mument, jiġifieri f'dan perjodu negattiv ikraħ fejn verament però realizzajna xi ħaġa li hija importanti ħafna li fil-ħajja kulħadd indaqs. Jiġifieri il-mart jolqot lil kulħadd, però mhux biss kwistjoni ta' mart issa. Naħseb din hija lezzjoni għall-futur tagħna, lezzjoni li rridu verament ċirkostanzi se jitjiebu, se nerġgħu lura l-ħajja tan-normal, però ma qatt ninsew din il-lezzjoni. Ninsew din il-lezzjoni tant importanti li ħadd mhu iktar minn ħadd ieħor, li kulħadd huwa ndaqs irrispettivament minn kemm għandek flus, minn kemm għandek ġid, irrispettivament mis-social background tiegħek il-kunċett ta' ugwaljanza li kulħadd huwa l-istess. U għalhekk hija iva kburi bil-poplu Malti illi dal-prinċipju tant qed jirrikonoxxih li kollet inkunu solidali ma' xulxin li qed ngħinu lil xulxin, nifhmu lil xulxin, jien nifhem min qiegħed fid-dar tiegħu f'sens ta' paniku. Ma nikkritikomx, nifhimhom, nader għaliex li ħfef ħaġa bħalissa u l-iktar ħaġa hija li tinqabad f'sens ta' biża' u l-biża' ma tħallikx tkun razzjonali fil-ħsieb tiegħek. Dik hija ir-reazzjoni naturali tal-bniedem u għalhekk nibqa' nappella għal dan is-sens ta' kuraġġ, ta' tama illi wara dawn il-ġranet li ġejjin qudiemna se jkun hemm futur li huwa ħafna u ħafna isbaħ minn dak il-ġranet li qed ngħixu fihom illum. U għalhekk nappella għal dan il-kuraġġ u għat-tama. M'għandix dubju. Mela, ħanitlu issa fil-fond ta' dak li ġara llum biex nispjegaw aħjar lin-nies. Nisimgħu deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt li jindirizza konferenza tal-aħbarijiet aktar kmin illum. Kellna 52 persuna f'Għawdex f'Malta illi ġew reġistrati bħala pożittivi, ġew konfermati li huma pożittivi għal coronavirus għal COVID-19. 4 minn dawn il-persuni huma Għawċin u 48 l-oħra huma Maltin. Minn hawn ftit minuti oħra il-professur Gawxi tkun tista' tina breakdown ta' dawn il-każijiet b'mod iżjed dettaljat. Li rrid ngħid hu illi din il-figura tal-lum, ġifieri li issa kważi qed noqorbu lejn il-300 każ b'kollox ta' COVID-19 ġewwa pajjiżna fil-fatt 293 każ, mhix xi ħaġa li qed toħodna b'sorpriża. Ġifieri din hija figura illi aħna meta konna qegħdin naraw il-curves, il-numri ta' pazjenti ġodda li kienu qegħdin ikollna matul il-ġimgħat. Silna żatt xahar minn mindu kellna l-ewwel każ ta' COVID-19 ġewwa Malta. U f'dawn l-aħħar ftit ġranet, f'dawn l-aħħar 15 minn mindu n-numri kienu biżejjed li stajna nagħmlu predictive modeling tagħna ġewwa Malta, konna qegħdin nistennew illi ikollna tat-tip ta' figuri fil-fatt mhux illum, imma ftit ġranet ilu, ġifieri li konna ħanilħu li 300 każ ġdid ta' pazjenti bil-coronavirus ġewwa Għawdex u Malta, konna qed nistennewh biex inkunu preċiżi il-ġimgħa li għaddiet. Prim Ministru, minn dak li qal deputat Prim Ministru, il-fatt li ċifra ta' 52, ġifieri hija inevitabbli issa li n-numri jibdew jitilgħin, però jekk il-Gvern kien itaħares lejn il-modelli ta' dawn il-figuri li kienu għal-ġimgħa li għaddiet, jidher li contact tracing u ċertu għaqal ta' ħidma minnaħa tal-awtorità tas-saħħa tħalli effett. Għandna sistema tas-saħħa li turi kemm hija preparata u kemm qed taħdem mod tajjeb. Però fl-aħħar mill-aħħar għaliex il-poplu qed jikkopera. U hemm sens ta' kooperazzjoni qawwi min-naħa tal-poplu tagħna fejn kulħadd qed jerfa' ir-responsabbiltà tiegħu.
Hawnhekk maħniex qed nitkellmu dwar int jew dwar jien. Hawnhekk qed nitkellmu dwar il-kollettiv. Li jien ma nistax naħseb fija nnifsi, imma rrid naħseb fija nnifsi u importanti li kulħadd jaħseb għas-saħħa tiegħu, għas-saħħa tal-familja tiegħu, imma wkoll għas-saħħa ta' ħadd ieħor. U ħanqod attent ftit kif iwieġbek Karla għaliex ma ngħidix bit-bissima. Ngħidha b'ċertu sens ta' diżappunt illi ibqa' ċertu żgur li iwieġbek kif iwieġbek se jkun qed min qed jgħid min għandu interess li f'dal mument tant sensittiv għal pajjiżna jagħmel spin politiku jgħid Robert Abela u Chris Fern mhumiex qed jaqblu ma' xulxin. Jew Robert Abela ma jaqbilx ma' Chris Fern u Charmaine Gawci. Xi ħaġa li vera ddiżappuntat nistgħina nilqa' kull kritika li ssir li m'għandix problema, nifhem li qiegħed farena politika u l-kritika se tkun qed hemmhekk, però li f'mument tant sensittiv ikollok min jipprova jiskorja goals politiċi billi jiżra argumenti li m'għandhomx mis-sens. Jiena miżuri tas-saħħa illi kellna nieħdu f'pajjiżna, miżuri restrittivi, kelli l-isfortuna li kelli nkun jien nħabbarhom darba wara darba, però kont konvint minnhom. Ħsibnihom Charmaine Gawci, Chris Fern u jien flimkien. Ktibnihom flimkien l-avviżi legali kollha li ħarġu tajjeb dal-punt għax ħadd m'għamlu l-avviżi legali kollha fejn aħna minna diversi miżuri, fejn l-ajruport l-ewwel b'mod selettiv u mbagħad b'mod totali, fejn għalaqna l-portijiet, fejn għalaqna l-iskejjel. L-avviżi legali iffirmathom Charmaine Gawci, iffirmhom Chris Fern u ffirmajthom jien. Hemm 3 persuni li ffirmaw. Din xi ħaġa li jista' jara kulħadd. Bilna dejjem flimkien, kien hemm punti li ddiskutejna ma dejjem ħriġna mbagħad verżjoni fl-avviżi legali li qbilna kompletament niddiskutuha flimkien. L-ewwel żewġ telefonati tal-ġurnata li kelli llum Charmaine Gawci l-ewwel Chris Fern warajha. Dan hu l-mod kif qegħdin naħdmu. Nitkellmu ħin kollu. Ħaġa ngħidlek permessu, il-poplu barra jafta. Il-poplu jemmek, imma hija xi ħaġa li f'dan il-mument ikollok minnu daqstant insensittiv li jipprova jikkapitalizza mill-biża. U jħawat in-nies. Dik hija preċiż. Li inti tipprova tirkeb fuq is-sens ta' biża li għandu bħalissa l-poplu Malti, dik hija xi ħaġa li ma tistax tinħafek. U hija xi ħaġa li tweġġani, ma rridx noqgħod naħli wisħin fuqha, però l-messaġġ tiegħi huwa wieħed ċar. Dawn huma affarijiet li ma jsirux u li huma ma jaqblu xejn anzi ma dan il-mument ta' għaqda nazzjonali. Fejn inti għandek il-poplu tagħna across the board li qed jiġbed ħabel wieħed u qed niddefinixxu ruħna bħala Gawċin u Maltin u mbagħad li jkollok dan it-tip anke dalgħodu segwejt domanda li saret minn ġurnalista li jirrappreżenta l-midja tal-Partit Nazzjonalista li tipprova terġa' tirkeb fuq dan il-punt. Ma naħsibx li huwa sew. Ma jidhirlix li huwa sew u nagħmel dan l-appell li nibagħtu lill-Partit Nazzjonalista bla ma naqajjin fin-nassa partiġjana. Ejja ħalli nkunu flimkien fejn hemm lok li nagħti mertu lill-oppożizzjoni, jillesti nagħtih ukoll il-mertu lill-oppożizzjoni, però trid tiġġibruha ferm aħjar minn hekk milli tipprova iddaħħal feles fejn feles ma hemmx. Mela, ħanidu issa għall-inċidenza tal-infezzjonijiet. Tispjega tajjeb ħafna Charmaine Gawci, il-professoressa Charmaine Gawci, waqt il-konferenza tal-aħbar dal-għodu. Palma kon qegħdin naraw fil-bidu il-każijiet li kellna kienu relatati ma' safar, u mbagħad beda jkollna l-każijiet li huma relatati ma' contacts ta' dawk li kienu sifru. U mbagħad imxejna billi kellna numru ta' każijiet li kienu relatati ma' kontatti ta' xulxin. Għandna ftit clusters fejn aħna nistgħu nindikaw li kienu fuq postijiet pereżempju ftit minnhom tax-xogħol imma l-maġġor parti kienu clusters li kienu relatati ma' nies fl-istess familja. Jiġifieri sa issa aħna li sibna għandna li jisu sa fourth generation meta inti tibda timxi minn persuna għall-oħra. Però li inti kollok tifqija kbira ġa post ta' xogħol s'issa dak għadna ma rajniex li huwa tajjeb li qegħdin naraw li mhux qed ikollna dawn il-każijiet għaliex huma kollha sforz ta' ħidma li qiegħda ssir f'ħafna postijiet ta' xogħol fejn aħna wkoll hemm rekomandazzjoni ta' distancing fuq il-postijiet ta' xogħol li jkun hemm in-nies li ma jkunu ma jifilħux ma jmorrux fuq il-post ta' xogħol u hekk għandu jkun biex aħna nibqgħu nipproteġu lill-pubbliku. Għalhekk l-importanza li noqogħdu id-dar u noħorġu biss jew għax-xogħol jew inkella għall-essenzjali u jekk immorru biex nixtru mis-supermarkets jew mill-ħwienet immur persuna waħda mhux il-familja kollha. Prim Ministru, li kien hemm importanti din il-ġimgħa kienet l-ordni biex jitpoġġew taħt kwarantina mandatorja l-immigranti fil-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Jidher li hemm kooperazzjoni min-naħa tal-immigranti donnom femuha u hemm ukoll il-forzi tal-ordni Maltin, ġifieri pulizija u l-forzi armati li qegħdin jassistu hemmhekk biex jiżguraw din il-kwarantina. Żvilupp importanti da issa ironika wkoll hija open center qed iżżomm in-nies bħalma huma l-Maltin ukoll ġo darhom huma jridu joqogħdu ġol cabins tagħhom.
preċiż Karl m'hemm xejn differenti minn dak li qed isir mal-Maltin, mal-Awċin u persuni li huma third country nationals. Xejn differenti. Għaliex aħna meta tajna id-direttivi tal-kwarantina mandatorja u tal-iżolament, jiġifier meta persuna hija pożittiva, u għandek l-iżolament li qed iseħħ ġod-dar tiegħek jew il-kwarantina mandatorja li qed isseħħ ġod-dar tiegħek, hemmhekk ukoll qed nagħmlu s-sorveljanza. U l-istess eżempju Kaxkar għall-Open Center allura fejn hemm hekk. Għandek din iċ-ċirkostanza fejn il-persuni qegħdin jinżammu taħt din il-kwarantina mandatorja, qegħdin josservaw ir-regolamenti, qegħdin jobdu wkoll u nifhmu li huwa fl-interess ta' kulħadd. Però fl-aħħar mill-aħħar din mhijiex xi miżura li saret biex tiddiskrimina abbażi ta' kulur jew abbażi ta' razza. U nifhem li jista' jqum dak l-argument. Però jiena nista' nirribatti wkoll bl-argument illi u hekk hu li din hija miżura biex tħares is-saħħa pubblika. U s-saħħa pubblika tinkludi fiha is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin u s-saħħa ta' persuni oħrajn li qegħdin residenti f'pajjiżna. Però ħadd ma jlumni laqqas ukoll imbagħad illi jiena fl-aħħar mill-aħħar Prim Ministru tal-Maltin u tal-Awċin kollha u għandi d-dritt, l-obbligu u d-dover li nissalvagwardja s-saħħa tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Bla ma nagħmel ebda diskriminazzjoni ma' ħadd u ma qed issir ebda diskriminazzjoni ma' ħadd, però dan huwa mument illi jien nagħmel analoġija ma' gwerra. U alla ħares il-ġeneral fi gwerra ma jieħux ħsieb in-nies tiegħu. U dak huwa sens ta' dover li jinnerfgħu b'responsabilità, sens ta' dover li se nerfgħu sal-aħħar mument li noħorġu minn din il-pandemija li qegħdin fiha, fejn imbagħad wara rridu niġu għal mument isbieħ ta' aktar ħidma fuq livell ta' pajjiż, però din hija responsabilità li jien se nfarfara qatt minn fuqi li rrid nerfa' dan id-dover ewlieni li nħarsu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi kollu bl-aqwa mod. U jiena lest li nerfgħu dak il-pis, qiegħed nerfgħu flimkien mal-bqija ta' sħabi, però żgur dik ħadd tkun priorità. U l-miżuri kollha li se nibqgħu nieħdu sakemm noħorġu minn din il-pandemija se jkollhom dak l-għan ewlieni li dik il-priorità li minn dejjem tkellimna dwar is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi se tkun qed hemmhekk fuq quddiem u se naħdu dawk il-miżuri kollha biex żgur inkunu ċerti li dik il-priorità tibqa' l-priorità ewlenija. Dak huwa d-dover li għandna lejn il-poplu Malti u Awċi f'dan il-mument. Dak huwa d-dover li għandna lejn il-familji, lejn uliedna, lejn it-tfal ta' tfal tagħna u dik hija xi ħaġa li l-poplu fdana biha u f'dan il-mument qed nerfgħuha mod fil-fema tiegħi tant tajjeb u b'dan is-sens ta' responsabilità u dover. Mela Prim Ministru, se nieħdu pawża ta' ftit momenti ta' pariri kummerċjali kif ġilura se nitkellmu fuq ix-xogħol, se nitkellmu fuq is-saħħa, se nitkellmu fuq ħafna affarijiet oħra inkluż l-Ewropa. Ma' magħna OSS dejjem speċjalizzaw f'prodotti komdi għas-saħħa tiegħek. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex memory u water gel toppers fuq iż-żewġ naħat. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. ċempel issa fuq 21347 122 jew 3 għal Malta, 21561 għal Għawdex. See you at OSS. Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead.
Fil-mati tal-Pulizija ta' Ċili rajtu hemmhekk eluf u eluf ta' maskri li nsterqu konsinna jisħaħ li nqabdu mill-Pulizija. Ovvjament saru jiswew daqs mitlu deb. Għana fil-studio jkompli l-Prim Ministru Malti Robert Abela. Prim Ministru, l-Ewropa kif qedtejn? Ħafna nies donnom huma xettiċi jaraw l-Ewropa donna assenti, mhux daqs preżenti daqs kemm għandha tkun f'sitwazzjoni bħal din. Is-sentiment ġenerali huwa dak, però nirrikonoxxi li qed issir ħidma. Ma forsi ma tinħass mod daqstan tanġibli, però l-ħidma għaddejja. Tifhem illi r-realtà hija li għandek 27 stat membru illi kulħadd għaddej mid-diffikultajiet tiegħu. U dik hija realtà fejn fil-waqt li qed titkellem dwar Ewropa waħda u li hija karatterizzata bis-sens tas-solidarjetà, ir-realtà on the ground qed turik illi kellek pajjiżi li huma impattati fost oħrajn l-Italja, illi kellha impatt mill-aktar qawwi, illi qed titlob li jkun hemm ċertu miżuri, pajjiżi oħrajn għandhom perspettivi differenti. Ftit tal-ġranet ilu ltqajna bħala mexxejja b'mod virtwali, naturalment iltqajna bħala l-Council, bħala l-mexxejja tal-Istati Membri, fejn iddiskutejna. Llum kien hemm meeting tal-Eurogroup ukoll dejjem b'mod virtwali fejn għadhom qed jiġu diskussi aktar fost oħrajn l-istrumenti finanzjarji li se jilqgħu għal din il-kontingenza. Għandek il-Kummissjoni li għandha il-veduti tagħha dwar kif wieħed għandu jilqa' il-Kummissjoni tara l-mekkaniżmu dak li seħħ tal-Multi-Annual Financial Framework bħal jieħu dimensjoni ġdida biex jilqa' din ir-realtà. Stati oħra bħall-Italja jimbuttaw ħafna l-qudiem il-kunċett tal-Eurobonds, dal-għodu ġie diskuss ukoll fil-kuntest tal-Eurogroup. Ir-realtà, jekk kelli nagħmel l-analiżi, ħanejt l-analiżi. Inti meta titkellem mal-kollegi tiegħek, Prim Ministru, kellek il-summit virtuali mal-President il-ġdid tal-Kunsill, Charles Michel. X'inhu huma d-dettalji li joħorġu minn dawn il-laqat li kulħadd ovvjament l-Italja, Spanja, Franza, kollha bil-problemi kbar. Imma mbagħad meta tiġi għas-surnomet biex ibagħtu ċertu mediċinali l-ewwel hemm, il-bibien huma magħluqa. Huma magħluqa, però iktar milli ngħid huma magħluqa hija realtà li jien nemmen ħasdet lid-dinja. Jiġifieri faċli li wieħed ikun kritiku lejn l-Unjoni Ewropea u jgħid li qadet lura ma ħaditx pożizzjonijiet, kien hemm mumenti fejn se ħadet pożizzjonijiet iktar tanġibbli ngħid illi iva. Però hija realtà li ħasdet lid-dinja u li qabdet lil ħafna partijiet tad-dinja fuq siq waħda. Tgħidli aktar qabel inti maċċ li Malta konna preparati, Malta nemmen illi tant ħadna dal-episodju b'serjetà. Ħarisna lejn ġara fiċ-Ċina. U kulħadd beda jgħid imma se joqrob lejn xtutna dan il-fenomenu f'pajjiżna għadna iva. U tlaqna niġru. Ngħidu l-ventilaturi minn qabel. U l-miżuri restrittivi, ġifieri aħna meta tqis vera ma morniex għal total lockdown u nemmen u nibqa' nsostni li dik kienet id-deċiżjoni korretta. X'kieku morna għal total lockdown kif kien hemm min qed jgħidilna biex nagħmlu. Tant ġimgħat ilu u llum issa qegħdin inqarbu lejn dik il-mument aktar kritiku. Immaġina għandek il-poplu Malti li ilu tant ġimgħat imsakkar ġewwa daru, llum qed ngħidulu tittamel numru ta' ġimgħat oħra. Għalhekk kollox jimxi il-miżuri għamilhom mod gradwali, dalu ħadd pjaċir nisma' Chris Fenn kif il-mod kif beda jispjega li f'dan il-mument qatt ma hemmx lok illi nżidu aktar miżuri restrittivi. Jista' jkun li għada meta wieħed jerġa' jagħmel il-kalkoli tan-numri u l-kalkoli tar-rata ta' trasmissjoni ikun indikat li wieħed jagħmel iktar miżuri mhux qed ngħid li se jkun hekk. Ma kollox jiddependi u kif ġie spjegat fil-konferenza stampata dal-għodu inti ma tistax tieħu n-numri ta' ġurnata. Bl-istess mod meta kellna numri baxxi ħafna. Ma tistax tgħid għax ġurnata waħda kelli 2, 3, 5, allura jfisser li mhux se jiġri xejn. Bl-istess mod għax għandek ġurnata li n-numri telgħu b'mod sostanzjali, inti tittieħu mbagħad naturalment il-numri fuq medda ta' ġranet u qed jieħu il-miżuri li għandu jieħu. Jalla ma jkollniex nagħmlu miżuri aktar restrittivi, ħafna però jiddependi fuq kemm il-poplu se jkun qed josserva il-miżuri li għandna sa issa. Minn hemmhekk il-puntatlu. Sissa tajjeb illi ngħidu li l-poplu tagħna wieġeb b'mod responsabbli ħafna għal miżuri li għamilna ta' issa, però nibqa' nappella dawn huma jiem ta' sagrifiċċji, m'hemm ebda mod kif wieħed ipoġġiha. Ħlief li dawn huma jiem ta' sagrifiċċji u ta' sagrifiċċji jibsa. Kollox ir-riżultat finali ta' da' sagrifiċċji li qed nagħmlu, kollu se jiddependi fuq kemm se nkunu dixxiplinati magħna nfusna. Jekk se nkunu dixxiplinati ħafna,
ir-riżultat se jkun wieħed tajjeb. Jekk maħna se nkunu dixxiplinati biżejjed, ir-riżultat se jkun wieħed anqas tajjeb. Jekk aħna se niddeċidu jekk in-nies għax fl-aħħar mill-aħħar in-nies li jridu jagħmlu l-autodixxiplina, jekk in-nies se jgħidu aħna ma rridux inkunu dixxiplinati, se jkollna riżultati li ma jkunu sbieħ. Jekk il-poplu mhux se jkun dixxiplinat, ir-reazzjoni tal-gvern se tkun li jżid il-miżuri. Mija xewqa ta' ħadd li jżid il-miżuri, kollox jiddependi minn kemm il-poplu jgobdi. Jekk id-direttivi tas-saħħa tal-awtoritajiet tal-Awtorità tas-Saħħa Pubblika, tas-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika huma li kemm jista' jkun noqogħdu d-dar, allura wieħed għandu joqgħod id-dar. Jekk kemm jista' jkun wieħed jaħdem mid-dar b'teleworking, allura nagħmlu hekk. Fejn naturalment imbagħad ma jkunx jista' jsir hekk, l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika diġà tkellmet dwar dan is-suġġett, kellimna kollha kemm aħna mill-istess ktieb u bl-istess messaġġ wieħed u ċar, kemm dwar l-eżerċizzju fiżiku, kemm dwar ix-xogħol, kemm dwar il-bżonn li toħroġ biex tixtri l-mediċina u dwar l-ikel, dan mhux il-mument li wieħed joqgħod jiġri l barra għal xejn. Hija ċara, il-virus ma jidħolx ġewwa darek jekk ma ddaħlux inti. Għal daqstant dan huwa messaġġ sempliċi però hija l-bibja. Il-bibja li rridu nimxu magħha. Dal-ġranet jgħaddu, dal-ġimgħa ta' dbatija u ta' sagrifiċċju jgħaddu diġà xahar. Jiġi żmien aħjar se jiġi żgur. Dik hija l-unika ħaġa li nista' ngħid b'ċertezza. Żmien aħjar se jiġi żgur. Kemm idum biex jiġi dak iż-żmien u kemm se jkollna sagrifiċċju li jħalli riżultat meħtieġ. Jiddependi min-nies u għalhekk dan l-aħħar appell tiegħi lin-nies mhux l-ewwel appell, l-aħħar appell għallum se nerġa' nagħmlu l-lejl aktar tard u nerġa' nagħmlu għada u nibqa' nagħmlu sakemm noħorġu mill-pandemija. Ejja ħankunu flimkien f'dal mument ta' sagrifiċċju, ejja għandna responsabilità kollettiva li jien waħda ma nistax nerfagħha, int waħdek kal ma tistax terfagħha, rridu nerfgħuha bħala poplu billi nifhmu s-sensittività tal-mument, mhux mument faċli, mhux mument li ngħidu xejn mhu xejn, dan mhux il-mument ta' xejn mhu xejn. Fl-istess waqt però id-dinja mhijiex se tispiċċa, id-dinja trid tkompli wkoll. U tkompli tajjeb id-dinja bil-mod kif aħna ħaniddefinuha. Jekk aħna flimkien se nkunu dixxiplinati f'dan il-mument, għadha se nisbħu għal dinja aħjar. Jekk aħna mhux se nkunu dixxiplinati f'dan il-mument, se nisbħu għal dinja differenti, ma li taf ma tkunx aħjar. U għalhekk l-importanza li dan ikun mument tad-dixxiplina, dal-mument li se jiddefinixxi għada il-pitada u l-pitpitada għal dan il-pajjiż. Jien konvint ħafna fiduċjuż fl-abbiltajiet tal-poplu Malti fir-responsabilità li għandu l-poplu Malti. Di li semmejti hija importanti ħafna għaliex barra ġifieri meta noħorġu naraw ħwienet magħluqin, lukandi magħluqin. Ħabbart il-miżuri biex jisalvaw l-impjegi, però inti preokkupat fuq il-potenzjal ta' bomba tal-qatt? Karl, nidejna 3 pakketti finanzjarji sa issa fadal. Fadal sa qabel ma ġejt hawnhekk konna qegħdin naħdmu fuq aktar miżuri biex ngħinu lill-azzjendi tagħna, lin-negozji tagħna fuq kollox lill-ħaddiema tagħna. Din hija realtà mhix pandemija mill-aspett mediku, hija l-pandemija prinċipali, l-effett prinċipali huwa dak tal-aspett mediku. Imma mbagħad għandek l-effett li ieħor huwa dak ekonomiku, l-effett fuq l-impjieg, l-effett fuq id-diversi industriji. Qabel ġejt kelli meeting dwar l-industrija marittima, l-mod kif intlaqtet b'mod negattiv across the board. Qed nitkellmu dwar 11,000 ħaddiem li jaħdmu b'mod dirett fl-industrija, 20,000 ħaddiem meta tqabbel min jaħdem b'mod dirett fl-industrija marittima u dak li jaħdmu b'mod indirett. Ġifieri għax qed nitkellmu dwar eluf ta' impjiegi u għalhekk li nidejna setta ta' miżuri ambizzjużi. Meta aħna garantejna il-paga ta' 800 euro fix-xahar għal ħaddiema li ġejjin minn diversi setturi, garantejni għal 50,000 ħaddiem, b'dawk il-ħaddiema li qed jirċievu l-benefiċċji l-oħrajn, il-qatna 110,000 ħaddiem. Mhux ċajta salvajna ħafna u ħafna impjiegi u fadal. U dan hu l-mument fejn aħna nuru kemm aħna kuraġġjużi u ambizzjużi bħala gvern li ma nibżgħux ninvestu fil-ħaddiema u fin-negozji tagħna. Li dak li ġemmajna f'dan il-pajjiż li l-frott tal-ekonomija b'saħħitha li kellna f'dawn l-aħħar snin, dan hu l-mument li aħna nrodduh lura fiduċja fil-ħaddiema tagħna, fiduċja fin-negozji tagħna, għandi fiduċja sħiħa li wara dan il-mument ħafna u ħafna min-negozji tagħna, ħafna u ħafna mill-impjiegi tagħna se jirpiljaw b'mod b'saħħtu u ottimist għaliex nara din il-fiduċja fin-negozji tagħna. Fil-meetings kollha li kelli din il-ġimgħa f'dawn l-aħħar ġimgħat qed niltaqa' kontinwament għaliex l-ambizzjoni tiegħi flimkien mal-bqija tal-gvern hija li mhux biss ikollna suċċess mill-aspett mediku hawnhekk inser nerġa' nsellem mill-awtoritajiet kollha tas-saħħa tagħna għandi fiduċja sħiħa fihom, però fl-istess waqt ukoll irridu noħorġu minn dan l-episodju li nkunu up and running, li mal-mument li jerġgħu jibdew ġejjin l-opportunitajiet ta' xogħol ta' investiment f'dan il-pajjiż inkunu imħejjin mod sħiħ. Illum nifhem li n-nies qed iħarsu
bi priorità kif qed nagħmel jien ukoll lejn il-parti medika l-parti tas-saħħa dik tieħu l-ewwel priorità, imma għada isbaħ se jkun qiegħed hemmhekk ukoll u l-għada jisbaħ ifisser li jkollna impjiegi li jkunu garantiti, negozji tagħna li jistgħu jibqgħu jikbru u jinvestu u jibqgħu jagħmlu l-profitti tagħhom u għalhekk tittara b'mod holistiku. Din mhix xi ħaġa li tittara b'mod ġifieri iżolat. Ħares lura jara l-aqwa żmien ta' pajjiżna li sa xahar ilu konna fil-boom ekonomiku. Karl, jiena nemmen. Allura għandu biex jaspira biex jaħdem għaliha jkompliha. L-aqwa żmien f'dak il-kuntest, illum jien nemmen li qed inħarsu lura lejn dawn il-ġimgħat, lejn dawn l-aħħar 4 ġimgħat, 5 ġimgħat, u nħarsu lura u ngħidu kemm konna poplu li verament kellna servizz ta' saħħa illi għamilna kburin bih, fejn kellna negozji li kienu reżiljenti, fejn kellna impjegati li kulħadd tagħmel dak kollu li seta' biex ħriġna f'dan il-mument, minn dan il-mument b'mod kollettiv u b'mod tajjeb. Ġifieri verament illi mhuwiex l-isbaħ mument li qatt kellna f'pajjiżna huwa l-iktar mument diffiċli. Imma nemmen li dan se jkun il-mument li jiddefinina li maħniex biss baħħara tal-Bnazzi, imma baħħara tajbin tal-Maltemp, kaptana tajbin tal-Maltemp. U għalhekk jien għandi dil-fiduċja sħiħa fin-negozji tagħna, fil-ħaddiema tagħna, fl-industriji tagħna, fl-ekonomija ta' pajjiżna, għaliex iva, illum qegħdin nitkellmu dwar il-parti medik, għada se nitkellmu dwar impjiegi aħjar, għada ħan nitkellmu dwar futur aħjar għal uliedna, għal uliedna, għall-istudenti tagħna, dwar pensjonijiet aħjar se nerġgħu nitkellmu wkoll, u għalhekk wieħed irid jara din mill-viżjoni holistika li tipprioritizza dak li huwa l-aktar importanti però ma tista' twarrab xejn. U għalhekk dal-investiment qawwi li għamilna bħala gvern nifhem li kien hemm inqalilna x'ħedtu żejjed flus fil-negozji tagħna le. Jien ngħid anzi għas jien sodisfatt li għamilna biżżejjed u għalhekk qegħdin inħarsu lejn aktar miżuri biex inkomplu nżommu n-negozji tagħna b'saħħithom, l-impjiegi tagħna b'saħħithom, il-qatt nibża minnu. Ma rridx li dan il-pajjiż jerġa' jerfa' rasu l-fenomenu tal-qatt u fiduċjuż li b'dak kollu li qegħdin nagħmlu dak il-fenomenu se nżommuh l-isfel li nżommu n-negozji tagħna lesti biex mal-mument li jerġa' jiġi kollox lura normal nerġgħu nkomplu għaddejjin. Ġifieri x-xogħol ħajkun priorità fuq l-aġenda tiegħek. Definitivament. Dejjem kien id-dinja tax-xogħol inħobba ħafna, ħdimt fil-qasam fid-dinja tax-xogħol bħala avukat dejjem ħdimt jiena fix-xogħol fis-sens kont viċin il-ħaddiem, ħdimt tal-ħaddiem, ħdimt tan-negozju wkoll u allura llum il-prijorità ewlenija tibqa' il-saħħa imma nħares lejn dak il-mument fejn verament inkunu nistgħu anke bħala gvern nerġgħu nkomplu nuru nafu x'insarfu. Għaliex dan il-moment li qed jiddefinina kemm aħna tajbin fl-aspett ta' saħħa. Imma mbagħad aħna gvern li magħrufin kemm insaħħu l-ekonomija tal-pajjiż kemm il-qatt inġibuh fix-xejn u hemmhekk dawk huma l-ambizzjonijiet li fil-verità s'issa jiena nħossni l-mexxej tal-kriżi għaliex mit-12 ta' Jannar kellna kriżi wara l-oħra. Però ilqajna li mod b'saħħtu, ilqajna li mod responsabbli. Jawgura tajjeb għall-futur ta'. Nixtieq ukoll li issa nuru x'nafu u x'insarfu fil-pożittiv ukoll. Fil-pożittiv fis-sens ta' tisħiħ tal-ekonomija mill-ġdid fit-tkattir ta' aktar impjiegi ta' kwalità li nġibu l-investiment lejn pajjiżna u li nħarsu wkoll lejn dak li huwa pożittiv fil-ħajja tal-bniedem. Però tajjeb ukoll li fil-mument tal-bżonn f'dan il-pajjiż, fil-mument tal-emerġenza u din hija emerġenza ta' saħħa, konna wkoll rejna kemm aħna kapaċi mmexxu. Ġifieri kieku jien dan l-analoġija nagħmel immaġinaw illum kieku aħna konna gvern fraġli li ma kenniex il-viżjoni ta' kif tmexxi fi kriżi. U dan hu mument ta' kriżi u konna sodi fil-kriżi. Aħseb wara kemm ħankunu iktar sodi f'mumenti aktar sbieħ li qed iridu jiġu fuqna. B'saħħtu l-kaptana, sinjuri. Grazzi ħafna lill-Prim Ministru Robert Abela. Qabel ma tħallina, għandna lis-Sinjura Abela. Illi tkellmet bil-messaġġ tagħha lejn kulħadd biex jagħmel il-parti tiegħu wkoll. Anke l-mara tal-Prim Ministru tagħmilha. Nisimgħu. Ħbib, qegħdin ngħixu żminijiet mhux tas-soltu. Mumenti li huma ta' sfida għal kull wieħed u waħda minna. Nixtieq minn qalbi nirringrazzja lil dawk kollha li qegħdin jaħdmu bla waqfien u b'dedikazzjoni kbira fis-setturi kollha tas-soċjetà tagħna, speċjalment dawk fil-qasam tas-saħħa. Ma nistax ma nesprimix l-apprezzament tiegħi lejn ix-xogħol kollu li qed isir biex il-poplu tagħna jħossu sikur u moħħu mistrieħ li pajjiżna huwa post ta' serħan il-moħħ, anke fi kriżi globali bħal din. Lil dawk li minħabba l-età tagħhom jew inkella minħabba l-kundizzjoni ta' saħħithom qed ikollhom joqogħdu d-dar, nixtieq inwasslilkom kelma ta' kuraġġ. Din hija miżura temporanja u iva daqt jasal iż-żmien meta tkunu tistgħu terġgħu tingħaqdu mal-maħbubin tagħkom. Lil dawk il-ġenituri li forsi qed iħossuhom mitlufin u mħasba minħabba l-fatt li t-tfal tagħhom mhumiex qed imorru l-iskola.
Ejjew inħarsu lejn it-tajjeb li jista' joħroġ minn dan kollu. Bħala ġenituri għandna aktar ħin ma' tfal tagħna. Jiena ukoll. Georgia u jien qed nużaw dan il-ħin bħala għodda biex aktar minn qatt qabel nibnu r-relazzjoni ta' bejnietna. Qed nagħmlu attivitajiet flimkien illi qabel minħabba l-iskola ta' Georgia u minħabba x-xogħol tiegħi ma kienx ikollna ċans nagħmluhom. Però bl-għajnuna tat-teknoloġija qegħdin ukoll nagħmlu ftit ħin kuljum ta' tagħlim online. Lilkom tfal illi qegħdin tippruvaw taġġustaw għar-realtajiet li qed ngħixu bħalissa. Tinkwetawx. Importanti li żommu kuntatt mal-ħbib tagħkom. ċemplu u kellmu lin-nannit tagħkom illi bħalissa min jaf kemm jixtiequ janqukom waħda kbira. Żommu ruħkom okkupati, aqraw xi ktieb, ivvintaw attivitajiet mal-mama u mal-papa u maħudkom. Sibu ħin però illi tpoġġu bil-qiegħda u tikkonċentraw fuq l-istudji tagħkom. Tinkwetawx fuq affarijiet oħra, hemm min qed jieħu ħsieb is-saħħa tagħkom. Fl-aħħar nixtieq insellem lill-poplu Malti Wawċi. Din il-pandemija jekk xejn iddefiniet x'valuri sodi għandu l-poplu tagħna. Ta' solidarjetà, ta' mħabba u l-valur tal-familja. Għalmitna napprezzaw l-affarijiet l-aktar sempliċi li għandna u iva li nħobbu u napprezzaw aktar lil xulxin. Nifhem li dan huwa żmien ta' sfida għal kulħadd. Però jekk kulħadd jagħmel il-parti tiegħu kemm jista' jkun ma noħorġux bla bżonn u nsegwu id-direttivi li qegħdin nagħtaw, jiena ninsab ċerta li dan iż-żmien ta' sfida mhux se jdum fit-tul. Sa dan it-tant żommu kuntatt ma' dawk li huma eżies għalikom. F'din is-sitwazzjoni ma hemm xejn isbaħ milli nżommu il-kuntatt bejnietna, li nnollu il-moral ta' xulxin u fuq kollox li nkunu pożittivi. Fismi, fisem Georgia u fisem Robert, nirringrazzjakom minn qalbi tal-kuraġġ li qed tagħmlulna, tal-kuraġġ li intom qed turu u li ċerta li se tkomplu turu fi żmien li ġej. Għandi ebda dubju fuq dak il-messaġġ. Prim Ministru, grazzi ħafna fismi fisem id-direttur u l-kru kollu ta' Pjazza, ringrazzjawk tal-ilqat l-istedina tagħna. Ovvjament, nwassal il-xewqat tal-poplu Malti lejk u b'ringrazzjament għal-ħidma kbira tiegħek. Grazzi kuraġġ u tama. Ġmela, sinjuri, se niltaqgħu naftit ieħor, Pjazza jkompli, f'dan naftit ħin, għandna f'xi messaġġi għalikom, ibqa' magħna. Tixtieq li l-Wi-Fi tiegħek jaħdem dejjem minn kwalunkwe kamra? L-Stellar Wi-Fi il-ġdid tagħna huwa assistit b'intelligenza artifiċjali li jipprovdilek Wi-Fi aktar veloċi u bla interruzzjonijiet f'darek, esklusivament għal Melita. Skopri iktar billi żżur il-ħwienet tagħna jew online. Experimenting in the kitchen can be fun, but not when it comes to cold and flu treatment. Panadol Cold and Flu effectively relieves the annoying symptoms of cold and flu. Get rid of the cold. Enjoy life. Choose Panadol Cold and Flu.